Għat-tieni sena konsekuttiva, il-ġenituri li huma intitolati għal Children's Allowance se jirċievu dan il-benefiċċju qabel ma tibda is-sena skolastika. Din l-għotja qabel iż-żmien tapplika wkoll għall-allowance li jirċievu l-foster families u l-ġenituri ta' tfal b'diżabilità. B'hekk ma' 43,000 familja ħajbenefikaw minn din l-inizjattiva li hija mirata biex tgħin fl-ispejjeż relatati mal-bidu tas-sena skolastika. Ħabbar dan il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia. Farrugia ta' dettalji dwar il-proġett ta' għajnuna supplimentari għall-familji li jaqilgħu inqas minn ħdax-il ewro fis-sena. Il-Ministru Farrugia spjegalna l-kriterji ta' min intitolat għal dan is-suppliment. Ikunu ta' età li jmorru l-iskola, ġifieri taħt is-sittax-il sena, kemm ikunu sekondarja jew inkella primarja, eventwalment jridu jattendu ta' mill-inqas 95% tal-klassijiet matul sena skolastika sħiħa. Apparti minn hekk, jridu jlaqmu lil-uliedhom u anke jaraw ħtiġijiet ta' saħħa tal-uliedhom. L-allowance jingħata fl-aħħar tas-sena skolastika meta jsir rapport mid-Dipartiment tal-Edukazzjoni dwar l-attendenza u s-saħħa tat-tfal. Il-ġenituri li jissodisfaw il-kriterji se jingħataw 400 euro għall-ewwel wilt, l-istess għat-tieni wilt u 200 euro għal kull wilt ieħor. L-għan ta' din l-inizjattiva li qiegħda ssir b'investiment ta' 9 miljun euro fis-sena hija maħsuba wkoll biex ikun ta' deterrent għal ġenituri li ħadu lil uliedhom ifallu l-iskola. Fil-fatt dan il-proġett jikkumplimenta l-bidla fir-regoli tal-iskejjel primarji u sekondarji li se jkunu qed jitolbu ċertifikat mediku għal kull jum li tifel jew tifla ma jattendux l-iskola. Dan kollu għaliex fi kliem il-Ministru Michael Farrugia l-edukazzjoni hija ċavetta li twassal għal inqas faqar u li tista' tassigura li l-adulti tagħha ma jkunux dipendenti fuq il-benefiċċji soċjali.